galleria tal-injam tradizjonali Maltija tagħmel parti kbira mill-karatteristiċi li nsibu fit-toroq tal-bliet u l-ħula tagħna. Il-galleria magħluqa saret aktar komuni fis-seklu 17 minħabba ż-żieda tal-injam fis-suq lokali. Fis-seklu 19, fi żmien l-Ingliżi, permezz ta' żieda fl-importazzjoni u allura aċċessibilità għamlet aktar faċli għan-nies biex iżidu galleria magħluqa tal-injam mal-faċċata tad-dar tagħhom. Grazie.